Diżastru. Din hija l-frażi li qed jużaw it-tobba fid-Dipartiment tal-Emerġenza kif Mater Dei jinsab fi kriżi. Fil-fatt, it-tobba li tkellmu ma' Times of Malta irreferew għall-iffullar fiswali, in-nuqqas ta' staff, nuqqas ta' ħin ta' mistrieħ u sistema li hija kompletament infarka. B'tabib saħansitra jispjega illi fit-12 sija wieħed lanqas ikollu ċans imur jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. Fl-aħħar jiem komplet tigrava s-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei bil-Ministru Ġotjena Bela jilħaq ftehim mal-isptarijiet privati f'pajjiżna sabiex jieħdu numru ta' każijiet mill-emerġenza u bekk itaffu mill-pis fuq Mater Dei. Iżda jiem wara sar magħruf illi dan il-pjan kien wieħed illi kkaġuna aktar problemi dan minħabba in-nuqqas ta' protokoll. Kirurgu illi tkellem mat-Times faħħar il-pjan tal-Gvern illi jsir ftehim mas-settur privat, iżda kritika n-nuqqas ta' trasparenza u l-għaġla tal-Gvern sabiex jimplementa dan il-pjan. Dan kollu minħabba n-nuqqas ta' protokoll illi wieħed għandu josserva meta jasal biex jiddeċiedi li ma pazjenza jinżamm Mater Dei u li ma se jkun qed jintbagħat fl-isptarijiet privati. Bil-kirurgu jispjega illi l-inkwiet prinċipali tat-tobba huwa dwar min se jkun responsabbli għal dawn il-pazjenti. Jider illi sa issa mhux ċar kif is-sistema se tkun qed taħdem u min se jkun qed jerfa' r-responsabilità tal-pazjent ġala darba jkun qed jitmexxa minn sptar għal ieħor hekk kif skont it-tobba huwa inaċċettabbli illi tabib fl-Isptar Mater Dei jerfa' responsabilità għal pazjent illi jkun tmexxa fi sptar privat. B'reazzjoni għal dan kollu l-Assoċjazzjoni Medika Maltija ordnat numru ta' direttivi lil membri tagħha. B'waħda mid-direttivi tkun dik illi ma jindbatux pazjenti lejn l-isptarijiet privati. Bil-mam tispjega illi d-direttivi se jkunu qed jiżdiedu minn nhar l-erba'. Intant anka l-gazzetta Il-Mument irrapportat dwar diffikultajiet sal-Isptar Mater Dei. B'sorsi ta' din il-gazzetta jistqarru illi aktar ma jmur is-sitwazzjoni qed tigrava b'nuqqas ta' spazju, popolazzjoni anzjana u anka l-isplużjoni fil-popolazzjoni li qed tħalli effett kbir kollu frotti deċiżjonijiet tal-Labor. Bil-gazzetta tispjega li jekk il-Gvern sa jibqa' jinjora l-għajnuna li qed tkun offruta lil dan is-settur mill-oppożizzjoni, is-settur sa jibqa' jikrolla.